Numru ta' familji minn San Juan li tkellmu ma' Net News esprimew it-ħassib tagħhom għax-xogħlijiet infrastrutturali li qegħdin isiru fi ġnien George Zarb f'San Juan li jinsab bejn triq il-Ġiżi u triq is-Sardinell. Dan għaliex għalkemm ir-residenti saħħu li mhumiex kontra dan il-proġett huma ma jaqblux mal-fatt li matul il-proċess ser jinqerdu siġar enormi tal-fikus, siġar li ilhom imħawlin għal 20 ta' snin. Fid-dawl ta' dan fl-aħħar jiem id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Graham Bencini staqsa lill-Ministru responsabbli mill-Kunsilli Lokali Owen Bonnici għalli ma raġuni ser jinqalaw dawn iż-żewġ siġar bit-tweġiba tal-Ministru tkun l-iskuża tal-iżvilupp meħtieġ minħabba li dawn jikkawżaw ħsarat fl-infrastruttura. Kif jiġdu dawn il-filmati dawn is-siġar indiġeni li l-Ministru refera lihom fit-tweġiba tiegħu mhux tal-li ilhom hemm snin twal u qatt ma kkaġunaw ħsarat infrastrutturali tal-li permezz tagħhom il-ġnien qed jagħtuh aktar ħajja u kulur. Ġie spjegat li fl-aħħar manifest elettorali il-Gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela wiegħed b'ħafna pompi li joħloq pulmun ambjentali u spazji aktar miftuħa. Iżda mbagħad mal-ewwel ċans li jsib qiegħed iqaċċat u jeqret is-siġar għalkemm Owen Bonnici ġob din l-iskuża li ma niżlet tajjeb xejn mar-residenti tal-lokal, il-Ministru ma tal-ebda spjegazzjoni ta' x'inhuma l-ħsarat infrastrutturali li qed isir minn dawn is-siġar u għalliema proprjetà qed tiġi kkaġunata. Aktar minn hekk ma spjegax biex se jkunu qed jiġu sostitwiti biex ikompli jsebbaħ il-ġnien.